Tlet magni fid-Dipartiment tar Radjoterapija spiċċaw waqfu minħabba ħsarat. Net News jista' jikkonferma li l-pazjenti ġew mibgħuta lura d-dar u tmexxija taċ-ċentru tal-onkoloġija qed tagħmel minn kollox sabiex issolvi din il-problema. Il-waqfin ta' dawn il-magni tar-radjoterapija ifisser li ġie affettwat it-trattament li jieħdu ta' kuljum diversi persuni li qed jirċievu kura minħabba l-kanċer. Mhux magħruf jekk il-magni u se jkunu lura n-normal sa tlieta. Il-Ministeru tas-Saħħa konferma l-aħbar imxandra minn Net News u qal li waqqaf bord ta' inkjesta interna sabiex jistabilixxi x'wassal għal dawn il-ħsarat fid-dawl li din hija l-ewwel darba li seħħet ħsara teknika simili. Mill-indikazzjonijiet tal-investigazzjoni preliminari li saret mill-amministrazzjoni tal-istess sptar jidher li s-sors ta' ħsara kienet fis-sistema tal-coolers illi jirregolaw il-magni. Sissa it-tim tekniku stabilixxa li ħsara hija riparabbli u diġà bdew il-preparamenti għat-tiswijiet meħtieġa. L-amministrazzjoni tal-Isptar Mater Dei qed taħdem id-fit mal-konsulenti kollha tal-pazjenti tal-onkoloġija sabiex jinstabu alternattivi adekwati għall-pazjenti. Il-Ministeru tas-Saħħa għalkemm skuża ruħu għal kull inkonvenjent f'dawn iċ-ċirkostanzi fl-ebda ħin ma kommetta ruħu li din is-sitwazzjoni se tiġi rranġata biex minnu fih ikomplu trattamenti u għalhekk għadu mhux magħruf se jiġri bl-appuntamenti li hemm għall-ġurnata ta' tlieta.